L-eks lukanda ġerma f'Marsa Scala se tibqa' kif inhi u mhux se titwaqqa'. Dan wara li s-sidien tas-sit rebħu appell fit-Tribunal tar-Reviżjoni tal-Ippjanar. F'Awwissu tal-2016 l-Awtorità tal-Ippjanar ħarġet avviż ta' infurzar sabiex titranġa l-ġerħa li saret perikoluża wara snin ta' telqa u l-menti mill-Kunsill Lokali u mir-residenti. Iżda l-ħamis li għadda, it-Tribunal waqqa dan l-avviż ta' infurzar li jfisser li s-sit se jibqa' kif inhu sakemm xi darba jiġi żviluppat. Kien hemm diversi tentattivi biex iż-żona tiġi żviluppata mill-ġdid. L-ewwel applikazzjoni kienet fl-2008 ftit wara li kienet għalqet il-lukanda iżda l-pjani waqgħu minħabba diffikultajiet finanzjarji. Applikazzjoni oħra ta' 3 storrijiet l-ogħla wieħed ikun ta' 44 solar ma kienx ikkunsidrata minħabba l-għolji tal-bini propost u r-reklamazzjoni tal-art mill-baħar. Fl-2016 twaqqaf il-beħ tal-post b'subbasta wara li l-bank HSBC li kien oriġinarjament talab dan il-beħ talab lil qorti biex twaqqaf l-istess beħ sabiex jevalwa is-sitwazzjoni mill-ġdid. Skont valutazzjoni ta' espert imqabbad mill-qorti, is-sit tal-lukanda u l-art madwara jiswew madwar 20.8 miljun euro.